L-ikel, il-festi u ċ-ċelebrazzjonijiet ta' spiss insibuhom jikkumplimentaw lil xulxin, b'mod partikolari fil-kultura tagħna l-Maltin, fejn ma' bosta festi norbtu dik ix-xi ħaġa tal-ħelu. Fix-xahar ta' Marzu b'mod partikolari fil-festa ta' San Giuseppe wieħed ma jistax ma jduqx iż-Zeppoli. Fir-Rabat kull ħanut tal-ħelu u ristorant ħal opportunità li jbieħ dan il-ħelu fosthom il-maħżen tal-Festi ta' San Pawl. Lorenz Buġeja, membru attiv fil-Kumitat Festi Esterni, ikellimna dwar dan il-ħelu. Iż-Zeppola hija forma ta' ġina, issir saballum biex niftehmu mimlija bil-irkotta ħelwa. Imbarra li jgħidulhom Zeppoli hemm min isibhom l-isfinex ta' San Giuseppe. Li kultant aħna pers li nagħmlu l-isfinex bl-inċova jkollna dik id-diffikultà jekk iridux l-isfinex tal-inċova jew ta' San Giuseppe. Buġeja jispjega kif illum iż-Zeppoli qed jissajru fil-forn minflok moqlija kif kienu jsiru tradizzjonalment. L-isfinex tal-inċova bdew għax San Giuseppe ġiel ħabat bħalma ħabat issa bir-randan, allura kienu jsiru bl-inċova biex ma jieħdux ħelu. Apparti il-festa ta' San Giuseppe ninsabu ftit jiem il-bot imma il-bidu tal-ġimgħa mqazza li l-Maltin jassoċjaw magħha diversi affarijiet differenti tal-ikel. Ma dan iż-żmien fosthom l-aktar popolari l-qaq tal-Apostli. Fihom il-frott u ħelwa ħanejdu hekk għax ħafna drabi fl-antik kien jisiru forma ta' ħobża, forma tonda, forma ta' qaqa. Aħna tagħna ma libna daqsxejn tradizzjoni u żednihom daqsxejn ħelu u lews eċċetera. Ġifieri hemm dik l-infiċċina għalhekk.